Malta-Skozja ta' nhar il-Ħadd hawn min qed iqabbilha ma' Malta-Turkija ta' ftit snin ilu. U dan bir-raġun għaliex fl-istadium mistennija folla mill-isbaħ. L-uniku periklu hu li l-Iskoċċiżi jispiċċaw bl-appoġġ li jkollhom f'darhom meta fil-fatt se jilagħbu away. Dan għax niżlu pajjiżna bl-eluf. Biex dan ma jiġrix ta' Southend qed jippjanaw bisħieħ biex l-abjad u l-aħmar ma jispiċċax mitfiem il-blu u l-abjad tat-tim li qed jgħid li jrid jisfida għar-rebħ tal-grupp validu mill-kwalifikazzjoni għat-Tazza tad-Dinja 2018. Iltqajna ma' Luis Agius, il-bniedem li għal dawn l-aħħar snin kien protagonist fl-organizzazzjoni tal-Briju meta jilab it-tim nazzjonali Malti. Bażikament ħajkun hawn żewġ partiti, waħda fil-pitch li qed nitlabu għal 3 punti u l-oħra fuq l-istens, vuol dire jkun hawn żewġ competitions bejn ieħor. Għal din il-logħba wkoll l-appoġġ lejn il-plejers ħajmur lilin mis-soltu b'nadar jew karti. Bħala grupp ilna nippreparaw din l-logħba qed nippruvaw nagħmlu koreografiji li qed involvi smoke machines, effetti ta' dawl, għandna mitkanun tal-karti. Ovvjament għadda nistennew il-permessi mant il-FIFA għax hemm ħafna burokrazija fuq dal-affarijiet u ħafna karti. Għal Luis Agius din se tkun logħba memorabbli li ilna ma naraw snin lejn taqali. L-appell tiegħu lil dawk li għadhom qed jaħsbuha darbtej biex jixtru l-biljetti kien ċar. L-appell tagħna huwa li ovvjament il-pubbliku Malti jitleb iħeġġaru lill-istadium jingħaqad magħna fis-South Stand, ħajkun hawn atmosfera naħseb li ma narawha snin, jiena nista' nikkumpara ma' logħba ta' snin design meta ġew l-Irlanda, min kien hawnhekk jaf x'atmosfera kien hawn. 6,000 Skoċċiż huma 6,000 Skoċċiż, dawn huma nies li jissapportjaw tim nazzjonali tagħhom inkollu jkantaw, inkollu jgħidu. ħajkun hawn atmosfera elettrifikanti ħafna ġol l-istadium. Li se tkun elettrifikanti m'hemmx dubju li rridu naċċertaw li l-għajta ta' Forza Malta tkun l-iktar waħda li tidwi f'taqali.